Il-ħadd fl-Istitut Kattoliku infetaħ is-siparju għal pantomima oħra imtella mill-Kumpanija Teatru Rjal. Din is-sena s-suġġett tal-pantomima huwa Tarzan. Bil-palk tal-Istitut Kattoliku jippreżenta l-ġungla. Il-pantomima Tarzan mal-erba' tirjieħ inkitbet minn Joe Julian Farrugia bi produzzjoni ta' Paolo Testa. Għall-ewwel darba il-palk li hu maħdum mill-kartapesta huwa fuq stil tridimensjonali. Għall-attur Hector Bruno din hija l-11 sena li qed jieħu sehem f'din il-pantomima. U naħseb li għal sena oħra din il-pantomima bl-assiem kollu taħka il-palk, l-attur, iż-żeffina hija xi ħaġa ta' divertiment kbir għall pubbliku. Jieħdu sehem ukoll f'din il-pantomima hemm Frederick Camilleri, Snitz, Brian Farrugia, Ina Robinich, Jay Anvil u Alan Falzon. Fiha ħafna mużika u ħafna sfin u hemm ovvjament l-element umoristiku li ma jonqos qatt. Kollox ħajtellaw 19 rappreżentazzjoni fejn l-aħħar rappreżentazzjoni ser tittella fil-21 ta' Jannar.